Ir-raba' storja mill-ktieb stejjer mill-bosk u imkejjen oħra ta' Patrick Sammut jisimha Drinu, il-qattus l-imqareb. Ġo rokna ta' maħżen kbir kien ilu żmien twil abbandunat kienet tgħix familja żgħira ta' qtates. Flimkien mal-missier qattus u l-omm qattusa kien jgħix ferħ imqareb bl-isem ta' Drinu. Drinu kien ferħ ta' qattus imqareb tas-sew. U dan il-ġenituri tiegħu kienu jafuh. Għalhekk ommu missieru kienu spiss jgħidulu: Drin, hemm bżonn li toqgħod attent u tobdi għal dak li ngħidulek aħna. Jekk le, għad tiġi fl-inkwiet. Ommu missieru kienu jafu li mad-dawra tal-maħżen f'ċertu ħinijiet kienu jidhru qatt ta' klieb li mhux ta' min ikollok x'taqsam magħhom. Għal dawn il-klieb, il-qtates kienet logħba bħalma l-ġrieden kienu logħba l-qtates. Imma dan il-kliem kien jidħol minn widna u joħroġ mill-oħra u Drinu baqa' qattus imqareb u jagħmel li dak li fettillu fi kwalunkwe ħin. Il-ħin favorit ta' Drinu kien propju bil-lejl, għax kien jaf li matulu kienu jixirfu il-ġrieden mit-toqba tagħhom. Għal Drinu kien pjaċir kbir joħroġ inkiss minn ħdejn ommu missieru li kienu jkunu mitlufin fl-isbaħ raqda. U f'dak id-dlam li għalih ma kienx problema għax kien jara daqs li kieku kien il-jum jara fejn jista' jiltaqa' ma' xi ġurdien u jagħtih l-isbaħ qata billi jiġri ġirja warajh bla ebda ħsieb. Imma ta' ferħ ta' qattus li kien, moħħu ma kienx jasal biex jaraf li l-lejl kien ukoll ħin matul il-jum li fih kien jaħbi bosta perikli apparti l-klieb. Darba minnhom waqt lejl sajfi mill-isbaħ, Drinu ħalla bħas-soltu lill-ommu l-missieru jorqdu u ftit wara ħareġ jiġġerra fis-satra tal-lejl jara jiltaqax ma' xi ġurdien biex ikun jista' jimxu u fl-istess ħin jgħaddi siegħa żmien. Mad-dawra tal-maħżen kien hemm firxa għelieqi mimlijin siġar u pjanti differenti. Kien ikun il-gost ta' Drinu jippassiġġa f'dawk li għalih kienu ġonna mill-isbaħ, jixxabbat mazzkuk tas-siġar u jisma' l-weraq niexef iħaxwex taħt saqajh. F'ħin minnhom Drinu jilmaħ jippassiġġaw qribu żewġ ġrieden ċkejknin li ma kinux lemħuh. Widnejn Drinu drittaw u saqajh stiraw qishom lastiku fil-waqt li bħal vleġġa telaq jiġri b'kemm kellu saħħa warajhom. Iż-żewġ ġrieden għalkemm ċkejknin ma kinux ta' subajhom f'ħalqhom u bħal wieħed telaq jiġri naħa u l-ieħor in-naħa l-oħra opposta. Hekk Drinu kellu jażel lejn liema naħa jiġbidha u liema ġurdien jiġri warajh. Il-ferħ ta' qattus għażel li jiġri wara ġurdien li kien ġibida lejn ix-xellug fejn kien hemm ċint mhux għoli ħafna li fih kien hemm toqba ċkejkna minn fejn seta' jgħaddi jew jistken ġurdien, imma mhux ferħ ta' qattus. Il-ġurdien irnexxielu jidħol ġo t-toqba, imma Drinu mill-ewwel fehem li dik ma kienitx toqba li hu seta' jidħol fiha. Għalhekk bla ma ħasebha darbtej tassalt u qabeż iċ-ċint bil-ħsieb li jiġi n-naħa l-oħra u jagħlaq it-triq lil-ġurdien li kien sab il-kien fit-toqba. Imma din id-darba lil Drinu qarralu u minflok l-art sab qadira ilma li kienet fonda sew għal ferħ ta' qattus bħalu. Kien tard wisq meta Drinu nduna bl-iżball li kien għamel. Ftit sekondi wara sab ruħu jċafċaf ġo l-qadira u kif kulħadd jaf l-ilma mhux ħabib tal-qtates. Drinu kien wieħed minn dawk l-qtates li ma kinux jafu jgħumu u għalhekk kull ma seta' jagħmel kien li jitħabat u jċafċaf saqajh u jdejjeh fix-xejn u fl-istess ħin jingħaj biex forsi jisimgħuh ommu u missieru. It-tinwieħ u ċ-ċafċif bil-goff kienu kollha ta' xejn. Il-maħżen fejn kienu reqdin ommu missieru
Kien il-bogħod mhux ħażin u ma kienx faċli biex leħen il-ferħ ta' Qattus jasal sa widnejn il-ġenituri tiegħu. Minflok it-tinwieħa ta' Drinu laħqet widnejn il-Ġurdina, omm il-Friħ ta' Ġrieden li Drinu kien lemaħ f'nofs l-għalqa. Għalkemm il-Ġurdina kienet taf li l-qtates huma edewwa tal-Ġrieden bħala, hi stess kienet omm u mill-ewwel fehmet li dak li kien qed inewwaħ kien ferħ ta' Qattus innoċenti. Ħasbet f'kemm kien iddispjaċija ommu l-Qattusa jekk qatt kien jiġrilu xi ħaġa ħażina. Għalhekk minnu fih għajtet lil ulieda u talbithom isibula bħal ħabel xkejken li bih setgħu jgħinu lil Drinu u jsalvawh mill-arqa. Ftit waqtit wara l-Ġurdina, omm u 3 mill-friħ tagħha ħafnu tarf wieħed mill-ħabel u tefgħu fl-għadira it-tarf l-ieħor qrib Drinu biex ikun jista' jaqbad miegħu waqt li huma jiġbduh lejn l-art u jsalvawh. Drinu ma setax jemmen lil għajnejh ma li lemaħ lil Ġrieden jagħmlu ħilithom biex jisalvawh imma ma ħalix ħin biex jaqbad it-tarf tal-ħabel li kienu xeħtulu. Kif għamel hekk l-4 ġrieden bdew jiġbdu bis-saħħa kollha li kellhom u ftit wara wasluh lejn xifer l-għadira biex ikun jista' jitla' lejn l-art nieġfa. Eżatt f'dak il-ħin waslu ommu u missieru u anki huma l-ewwel ma setgħux jemmnu lil għajnejhom. Kien hemm 4 ġrieden qed jagħmlu ħilithom kollha biex isalvaw mill-arqa lil binhom Drinu. L-omm Ġurdina mill-ewwel indunat bil-wasla taż-żewġ tiqtates u kif rat li Drinu kien salva, ordnat lill-Ġrieden u lieda biex jaħarbu kemm kellhom saħħa lejn l-ewwel kien li jsibu, filwaqt li hija daret lejn l-qtates biex tipproteġi lill-Friħ. Imma l-ġenituri ta' Drinu kienu fehmu l-biċċa kif kienet seħħet u b'hekk serħu moħħ l-omm Ġurdina li ma kinux se jagħmluha deni. Anzi, għamluha sinjal biex ifehmuha kemm kienu grati li hija u wlieda kienu għamlu sforz kbir biex isalvaw lil binhom Drinu. Minn dak il-lejl il quddiem seħħew aktar minn ħaġa waħda. Drinu kien tallim lezzjoni għal ħajtu li min ma jobdix lill-ġenituri xi darba jew oħra jispiċċa fl-inkwiet. Għalhekk minn dak il-lejl Drinu bħal rabba l-għaqal u ma baqax jagħmel ta' rasu. Min-naħa l-oħra kienet seħħet ħaġa li fl-ebda parti tad-dinja ma kienet ġrat qabel. Fl-għalqa ta' madwar il-maħżen, il-qtates u l-Ġrieden kienu saru ħbieb u kien spiċċa żmien meta l-qtates kienu jikkaċċjaw lill-Ġrieden u l-Ġrieden kienu jaħarbu kif jimħu xi Qattus fil-qrib. Bis-saħħa ta' Drinu u l-qalb tajba tal-omm Ġurdina, fl-għalqa ta' madwar il-maħżen kien beda jaħkem is-slim. Drinu seta' jilab kemm irid mal-friħ tal-Ġrieden bla ma jagħmlilhom deni. Minn dak il-lejl il quddiem qtates u Ġrieden għexu dejjem kuntenti u ferħanin.